Ftehim ġdid bejn l-Air Malta u Sky Gourmet, l-kumpanija li tipprovdi l-ikel fuq it-titjiriet tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru, ser iwassal biex il-kumpanija tal-ajru tifranka 4 miljun euro fis-sena. Dan il-ftehim ser jidħol fis-seħħ mill-1 ta' Jannar u ser jara bidliet kbar fil-mod kif ikun provdut l-ikel waqt it-titjiriet. Il-ftehim ser jara li passiġġieri tal-Classic Club jibbenefikaw minn menu aħjar matul it-titjira, filwaqt illi passiġġieri tal-Economy se jkunu offruti bagett u nofs litru ilma fuq ir-rotot kollha mingħajr ħlas. Fi stqarrija l-kumpanija qalet li għażla wiesa ta' ikel ta' kwalità li tinkludi snacks sħan u xorb ser tkun disponibbli għax-xiri mill-membri tal-kabina bi ħlas nominali fil-futur qarib. Marija Mikallef, chairperson tal-Air Malta, iddeskrivit dan il-ftehim bħala pass importanti għall-Air Malta u bħala element importanti fl-isforzi kontinwi ta' tmexxija tal-kumpanija sabiex ikomplu jirristrutturaw il-linja tal-ajru. L-Air Malta ringrazzjat lil Sky Gourmet għal kollaborazzjoni sabiex intlaħaq dan il-ftehim u qalet li qed tistenna bil-ħerqa li tipprovdi servizz aktar flessibbli lill-klijenti. Intant jirriżulta wkoll li l-Air Malta qed tirrevedi kuntratti oħra fl-oqsma varji tal-operat tagħha sabiex jitnaqsu aktar l-ispejjeż filwaqt li tkun żgurata esperjenza aħjar għall-klijenti.